Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum il-Knisja qed tagħmel it-tifkira ta' San Piju minn Petralcina, dak li nsejħulu Padri Piju jew il-Qaddis tal-Pjagi, Qaddis ta' żmienna. Ħafna minna naħseb għadhom jiftakru meta kien ħaj u jafu kemm huwa qaddis kbir. Għaliex waħda mill-virtujiet kbar tiegħu kienet l-obbedjenza ibsa imma fejjida lejn is-superjuri. U dik l-obbedjenza kienet mottiv qawwi biex jiġi ddekjarat qaddis. Jalla anki aħna nkunu obbedjenti għall-kelma ta' Alla biex dak li wettqu ikun dawl għal ta' madwarna. Biex tiċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra. Nistqalla Alla li jista' kollox u li l-komuti li jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-għallej. Ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġi. Nitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Il-Udis din nofruha għal Marija Kamilleri u Nazju Bartolo. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox. Bil-grazzja waħdanija intajt lill-Qassis San Piju minn Petralcina li jieħu sehem fis-salib ta' ibnek u permezz tal-Ministeru tiegħu int ġeddiet l-ġubijiet ta' ħnina tiegħek. Għatlilna għat-talb tiegħu li nkunu l-ħin kollu maqudin mal-passjoni ta' Kristu biex naslu bil-ferħ għall-glorja tal-qawmiem mill-wiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Proverbi. Ibni, min ħaqqu l-ġid tiċħadulux meta dan tista' tagħmlu. Tajċ lill-għajrek mur u erġejja natikada meta għandek nejn tagħtih. Tfassarx il-ħsara kontra għajrek u jserraħ bit-tama fik. Titlewimx ma' ħadd ieħor għal xejn b'xejn jekk ma millek l-ebda deni. Tgħidx għal bniedem violenti u titħajjarx timxi fuq x'imġiba tiegħu. Għax min jimxi bl-imgħawweġ jistkerħu l-mulej, imma fidejh huma dawk li jimxu bis-sewwa. Is-saħħta tal-mulej f'dar il-ħsiena, imma hu jbierek djar it-tajbin. Min iżeblaħ lill-oħrajn jistmellu l-mulej, imma lit-twajbin jagħtihom il-grazzja. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Mulej, min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek? Mulej, min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek? Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb? Min jgħid is-sewwa f'qalbu? Min ma jqasqas birsienu? Mulej, min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek? Min ma jagħmilx deni lil-ġaru? Min ma jgħajjarx lill-għajru? Min ma jismax lill-bniedem ħażin? Imma jweġġaħ lil dawk
li jibżgħu mill-mulej. Mulej, min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek? Min jislef u ma jitlofx limax u ma jixxaħħamx kontra minnu bl-ħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek. Mulej, min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek? Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smewiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: ħadd ma jixel mużbieħ u jattieħ botu jew iqgħidu taħt is-sodda, imma jqegħdu fuq l-imnara biex kull min jidħol ġewwa d-dar jara d-dawl. Għax ma hemm xejn moħħbi li m'għadx jidher u xejn ma hemm mistur li m'għadx jingħaraf u jinġibed għad-dawl. Mela għodu attenti kif tisimgħu għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jittieħdilu saħansitra dak li jaħseb li għandu. Il-kelma tal-mulej. Kull qudiesa hija don kbir ta' Alla għax ikellemna bil-verità u jimlina b'tama kbira. Issa il-Vanġelu tal-lum semmilna d-dawl. Id-dawl servi biex idawwal dak l-ambjent fejn ikun. Jekk f'daqar f'kamra mudlama tixel xema iddawwal il-kamra kollha. Issa spiritwalment id-dawl x'inhu? Hija l-kelma ta' Alla. Min jisma' l-kelma ta' Alla verament, speċjalment anke kif smajna fl-ewwel qari u anke s-salm responsorjali dik it-triq tajba li jgħid min jagħmmar fuq l-għolja tal-mulej, dak li jgħix tajjeb, dak li jgħid sewwa, dak li jaħreb kull ħażen. Kif smajna wkoll għalilna tkunux ejjuri għal-vjolenti għażina. Issa id-dawl tal-mulej li hija l-kelma tiegħu, aħna jew npoġġuha fejn tidher, allura ddawwal ħajjitna, jew inkella nistgħu wkoll nattuha u id-dawl tagħha ma jasalx. Għaliex jekk Alla jkellemna u jgħidilna l-verità fuq ħajjitna, imma aħna ma nagħtux widen għall-kelma ta' Alla, isna qegħdin nitfu d-dawl. Immaġinaw f'kamra fejn hemm ħafna storbju fid-dlam, tistax timxi fija mingħajr dawl. Jekk kien hemm anke ftit dawl ta' xema, dak l-istorbju kollu tarah u taraf timxi sewwa. L-istess jiġri f'ħajjitna, meta aħna nkunu nies li jisimgħu l-kelma ta' Alla, illi nagħmlu l-almu tagħna biex naraw jekk ħajjitna, l-ħsibijiet tagħna, l-għażliet tagħna, l-azzjonijiet tagħna humiex skont ir-rieda t'Alla, ix-xewqa t'Alla jew le. Jekk aħna nippruvaw ngħixu dik il-kelma li smajna, allura nkunu dawl għall-oħrajn. Għax imbagħad aħna l-insara kif jgħidilna Kristu Vanġelu ieħor hija bħal dik il-belt, bħal dik mibnija fuq montanja illi ma tistax ma tarajx. U l-istess għalilna llum, hekk għandkom jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-għamejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smawiet. Jiġifieri
meta aħna nkunu nies li jisimgħu l-kelma talla u jwettquha nkunu bħal dawl għall-oħrajn. Mhux biex jaraw l-eżempju tagħna, imma biex jemmnu jaraw li min jemmen falla u jwetta r-rida tiegħu ikun dawl għall-oħrajn. Jalla anki aħna, anke bħala devoti ta' San Piju tal-Pietrelcina, ħafna minna għaw devozzjoni kbira tiegħu. Jalla il-dusija tagħna tkun ftit bħal tiegħu biex inkunu dawl għal ħutna, speċjalment dawk li ma jiġux il-Knisja, dawk li jgħidu li ma jemnux. Imma jekk jaraw fina l-opri tajba, jistgħu jaslu biex jemnu fil-ħnina kbira ta' Alla. Alla jsejjaħ lil kull wieħed u waħda minna biex jaħdem miegħu ħalli fid-dinja isaħħ il-pjan tiegħu ta' ġustizzja u sliem. Int li kollox imħabba għamel li l-Knisja turi l-emejjer tal-wix tal-Mister nitolbu. Int li tolli l-minu għumli naddaf il-qalb tal-mexxejja tad-dinja minn kull arroganza u egoizmu u għatijom li jkunu attenti għal bżonnijiet tal-popolazzjoni nitolbu. Int li tħares lill-tim u lill-armla għajjem li ta' rida tajba li jkunu strumenti ta' provvidenza tiegħek fost in-nisa li huma weħidhom u tfal abbandonati nitolbu. Int li tara fil-ħtiġijiet ta' kull wieħed waħda minna għejn lill-membri ta' din il-komunità nisranija sabiex jerfgħu id-tbatija ta' xulxin nitolbu. B'interċessjoni ta' San Piju ta' Pietrelcina nitolbu għal morda tagħna biex id-tbatija tagħhom tkun marbuta mas-salib ta' Kristu mal-pjagi ta' Padre Piju biex jaraw is-sebħ tal-qawmien nitolbu. Soltu ngħid talba bit-Taljan għaliex hemm komunità li segwi din il-qudiesa u t-talba li nagħmel għalihom hija samari ta' dak il-qari li smajna għalhekk ippermettu li ngħid bit-Taljan din it-talba. Fratelli e sorelle, preghiamo perché la luce della parola di Dio possa illuminare le nostre scelte, le nostre azioni, affinché gli altri possano vedere la bontà di Dio Padre. Nitolbu, preghiamo. Fiskiet il-resqu tal-personali tagħna. U Alla intaf lilna il-kolb bisimna. Isma' dawn it-talbiet tagħna u għatina qalb ġdida li tħobb kif tħobb int bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-jubita jtajdna dan il-ħobs għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-jubita jtajdna dal-imbit li għedin nofrulek, frott ta' dilja u xogħol bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ.
Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Mister li jista' kollox. U Alla tista' kollox illa l-offerta li qegħdin nagħmlulek lill-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Qassis San Piju ta' Pietrelcina. Fiċ-ċokontani tolbuk biex din l-offerta li hija xhieda tal-glorja u seta tiegħek tagħtina l-frott tal-fidwa bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiera tas-sew Mister Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġeħ li inti tagħtihom għall-merti tagħna u ġeħ moti lill-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempju ta' ħajjithom u tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawlin minn sħaba kbira ta' xhieda qalbna qawwija niġġu triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tat-sebħ minsuġa minn ward li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu tal-kobor tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Fil-għoli ta' smawet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, u salna fil-għoli. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalek li tolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejrinata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mettijek mulej, xandi bil-fer għaw mentijek, nistennek sema diġi fi glori. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mew u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodulek ħajra, xoġbuk tilana għawnu dimek biex naduk. U bieċċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li inna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li int ksibt għalik. Ftakar f'ħutna Marija Camilleri u Nazju Bartolo li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzhom Alla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Piju ta' Pietrelcina u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew flimkien inkomplu nitolbu kif għallimna Ġesu. Missirna li jinti fismawe, jitqaddes ismuk, tiġi saldnati, ikun li trid kif is-sema jidda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubin, bħalma nafru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-diġġi, iżda ħriżna mid-deni. Aħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba u ħina tijek il-paċi bizminna, biex nkunu ħilsa dejjem idnu u mħarsa minn kol inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser jitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla li tnaħħi d-nobit ta' dinja. Ħarruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħarruf talla li jnaħħi d-nobit ta' dinja. Ħajnin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi Signor Alla, واغفر لي Signor. Gloria al Messie, l'Ebenu l-Spiritu Santo. Nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-qarbina mqazza għamel omoll lissa kollox li nimxu dejjem fuq l-eżempju ta' San Pio minn Petralcina biex bla għeda natuk ġeħ minn qalbna u miegħu nitħejjew u ma nitbedu qatt mill-ħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom. Qabel il-barka finali ejjew nitolbu l-flimkien il-Madonna ta' Pinu biex tħarisna, speċjalment biex tagħmilna dawl għall-oħrajn meta aħna nwettqu r-rida talla wara li nkunu smajnija biex inkunu sinjal ta' tama lill-oħrajn. U għalhekk ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlobalina metimbi, is-sov is-sija tal-mewt tagħna. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna